Fl-2022 l-Arċidjoċesi ta' Malta rat żieda fit-dħul tagħha fuq is-sena ta' qabel fil-waqt li reġistrat deficit net ta' 8.8 miljun euro l-aktar minħabba telf investimenti tagħha kawża tal-isfidi kbar preżenti fis-swieq finanzjarji. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet dwar ir-rapport finanzjarju annwali tal-Knisja f'Malta. Is-sena li għaddiet l-Arċidjoċesi ta' Malta irreġistrat surplus ta' 3.4 miljun euro għas-sena finanzjarja 2021. Fl-ispjega tiegħu is-Segretarju Amministrattiv Michael Paceros spjega li l-effett tal-gwerra fl-Ukrajna, iż-żieda fir-rati tal-imax u l-inflazzjoni affettwaw ħażin id-dħul tal-Arċidjoċesi li tiġbor fiha aktar minn 100 entità u timpjega mal-1300 persuna. Naturalment, is-sena l-oħra kellna sfidi internazzjonali impattaw l-investimenti tagħna fosthom il-gwerra fl-Ukrajna, kellna l-inflazzjoni, kellna wkoll ir-rati tal-imax li għolew u dak kellu impatt fuq il-deficit overall. Dwar id-dħul tal-Arċidjoċesi fl-2022 ġie spjegat kif dan ġie primarjament minn fondi tal-Gvern li ammontaw għal 36%, donazzjonijiet bi 17% u dħul b'investiment b'16% fost oħrajn. Sa dan it-tant l-infiq ammonta qrib 56 miljun euro, żieda ta' 7.3 miljun euro meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Il-biċċa kbira minnhom jiġifieri ma' 33% marru għal remunerazzjoni lil qassisin u lajċi, jiġifieri kważi 34 miljun euro. B'kollox fl-2022 din ir-remunerazzjoni koprit 249 qassis djoċeżan, iż-żjara tal-Papa swit l-Arċidjoċesi ma' 900,000 euro. Minn barra fekk ħalset 2 miljuni u nofs euro f'taxxi qasmet aktar minn 1.2 miljun euro lil persuni fil-bżonn fil-waqt li nefqet 3.4 miljun euro għal manutenzjoni, ir-restawru u l-konservazzjoni ta' proprjetà u patrimonju ekleżjastiku. Dwar il-Kurja ġie notat dħul ta' kważi 10.3 miljun euro u żieda fil-ħruġ li laħqet aktar minn 12.3 miljun euro. Id-dħul, jiġifieri 64%, kien ġej minn investiment primarjament permezz ta' dividend tal-Bank APS. Id-donazzjonijiet żdiedu wkoll punt perċentwali fuq l-2021. Dħul minn kirjiet ta' proprjetà ammonta l-4% u l-kontribuzzjoni mill-parroċċja r-remunerazzjoni tal-qassisin ammontat għal madwar 10%. L-ħruġ tal-Kurja primarjament mar fuq ħlasijiet lill-qassisin u l-impjegati li naqas meta mqabbel mas-sena ta' qabel, 11% mara l-ispejjeż relatati mal-operat u 7% żjara tal-Papa f'pajjiżna s-sena li għaddiet. Id-donazzjonijiet tal-Kurja żdiedu b'2% fuq is-sena ta' qabel. Mawan News Paceros spjegaw kod l-għanijiet tal-Kurja għal din is-sena finanzjarja. Aħna l-2023 li qegħdin naraw li jkun hemm irpiljament żgħir fil-investimenti u anke jkun hemm anke dividend iktar għoli minnaħa tal-APS Bank ħalli jkun jista' jgħinna fl-operat tagħna ta' kuljum biex insostnu l-entitajiet li joffru għajnuna pastorali fil-djoċesi tagħna. Fisem l-isfijiet ta' Malta, is-Sur Paceros ringrazzja lil ħaddiema, l-volontieri u l-poplu Malti kollu għall-appoġġ tagħhom biex il-Knisja tkompli b'ħidmietha anke f'dawn iż-żminijiet.